B'reazzjoni għal ħruġ ta' regolamenti ġodda fit-test tal-VRT, il-Forum Unions Maltin jgħid li huwa inutli joħorġu regolamenti aktar stretti jekk il-Gvern ma jirranġax l-istat tat-toroq. Bir-regoli l-ġodda tal-Kummissjoni Ewropea għal karozzi f'pajjiżna li jkunu ilhom li ħarġu fit-triq 6 snin se jkunu obbligati jagħmlu t-test tal-VRT kull sena minflok kull sentejn. Filwaqt li l-VRT se jibda jsir għall-ewwel darba f'pajjiżna fuq muturi u roti li huma motorizzati. Filwaqt li qal li huwa favur aktar sigurtà fit-toroq, il-Forum żied li din tista' sseħħ jekk il-Gvern ineħħi l-periklu permezz ta' xogħlijiet fuq it-toroq. Jgħid li l-maġġoranza ta' ħsarat fil-karozzi f'Malta huwa attribwita għal ħofor u l-istat ħażin tat-toroq Maltin. Il-Forum Unions Maltin jisħaq li jekk il-Kummissjoni Ewropea trid regoli komuni għal membri tal-Unjoni Ewropea kollha, il-Gvern Malti għandu jara li tinqata' taxxa fuq reġistrazzjoni tal-karozza. Dan fid-dawl li fil-pajjiżi Ewropej l-oħra it-taxxa ta' reġistrazzjoni hija ferm baxxa jew ineżistenti. B'hekk il-gvernijiet Ewropej iħajru aktar lin-nies biex ibidlu l-karozzi tagħhom kull 3